Il-ħamis filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela inawgura d-dar San Giuseppe fejn Silem Għawdex. Din id-dar tal-anzjani imibnija fuq aktar minn 3 tomniet bil-Prim Ministru fid-diskors tiegħu jiddiskrivija bħala waħda li toffri kwalità tal-ħajja aħjar lill-anzjani Għawċin. Id-dar li bdiet tilqa l-ewwel anzjani fil-ġimgħat li għaddew għandha mal-120 sodda mifruxa fuq 4 solari u fil-fatt waħda tal-ola standards u tinkludi żoni imdaqsa ta' spazji miftuħa għad gawdija ta' residenti. Fid-diskors ta' inaugurazzjoni, il-Prim Ministru qal li l-post kellu potenzjal għal proġetti varji iżda l-Gvern għażel li ssir dar għall-anzjani Għawċin. Dwar dan Dr. Abela spjega li l-għażla ma kienx biss tal-Gvern, iżda tal-Gvern mal-Knisja u mas-settur privat li ssieħeb biex joffri s-servizz. Tenna kif dan il-proġett u eżempju ċar ta' kif iridu wettqu flimkien. Dak li rajna llum huwa proprju dan il-livell ta' investiment spettakolari, l-kelma li ntużat dalgħodu minn iddeskriva l-investiment u hekk hija l-isbaħ veduta, naħseb hija l-isbaħ veduta li hawn ġewwa Għawdex, l-isbaħ kmamar, għandek is-sali li huma dedikati għal min huwa pazjent tad-demenzja illi huma attrezzati bl-aqwa mod, tiġbor dan l-investiment b'saħħtu flimkien u fejn verament u bad tista' titkellem inti dwar investiment fil-komunitajiet, investiment fis-setturi kollha tas-soċjetà tagħna irrispettivament mill-età. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għall-istrateġija għal Għawdex għal 10 snin li ġejjin u kif il-kwalità ta' ħajja aħjar għall-Għawċin kollha hi priorità ewlenija inkluż l-anzjani. Tkellem dwar il-bżonn li l-anzjani jibqgħu attivi kemm meta jibqgħu jgħixu b'mod indipendenti fil-qalba tal-komunità kif ukoll meta jitlu f'dar residenzjali saq li ċ-ċokon ta' pajjiżna nistgħu nisfruttawh biex dawk l-anzjani li jitlu f'dar jibqgħu involuti fil-komunità u anke attivi. Semma wkoll iċ-ċentri ta' matul il-jum mifruxi madwar il-Gżira, l-Università tat-tielet età, iċ-ċentri ta' matul il-lejl u l-firxa wiesa ta' servizzi offruti fil-qalba tal-komunitajiet Għawċin. Il-Prim Ministru qal li dawn flimkien ma' kliniċi ġodda fil-komunità u bereġ tas-saħħa qed ikomplu jassiguraw li l-anzjani jgħixu komdi b'aċċessibilità sħiħa għas-servizzi offruti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri sostna li din ġurnata importanti għal Gżira Għawċija e kif għall-ewwel darba hawn dar li tixraq lill-anzjani Għawċin. Illum il-ġurnata nistgħu ngħidu li għandna dar tal-anzjani tal-ogħla livell, tal-ogħla standards, dar li se tkun qed tilqa' fiha madwar 120 anzjan u anzjana, però aktar minn hekk ukoll dar li se tkun qiegħda tgħolli l-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħhom anke fl-anzjanità tagħhom. Il-Ministru Camilleri tenna wkoll kif l-apparat f'din id-dar u tal-ogħla standards u kull parti tagħha kienet iddiżinjata bi skopijiet speċifiċi favur ir-residenzi tagħha. Iċ-chairperson ta' Vassallo Group Natalie Briffa Farrugia sostnit li ħsieb wara din il-binja mibnija bil-ġebla Maltija u disinrik kien li l-anzjani jkollhom l-aqwa kwalità tal-ħajja bl-aqwa servizzi f'post tranquill li mhux maqtuħ mill-lokalità. Din id-dar għandha bħalissa 23 anzjani jgħixu fiha, għandna anzjani li huma indipendenti, għandna anzjani li huma iżjed dipendenti li għandhom bżonn iżjed kura u għandna wkoll anzjani li qed jgħixu l-ħajja tagħhom bid-demenzja. Id-dar għandha l-aċċessibilità kollha meħtieġa u anke l-kriterji kollha biex tgħin biex il-ħajja tal-anzjan tiffaċilita ruħha anke dak l-anzjan li jbati mid-demenzja. Id-dar ukoll għandha ħafna postijiet komunali. Qabel l-inaugurazzjoni, il-Prim Ministru u l-Ministru għal Għawdex iltaqgħu ma' residenti u l-ħaddiema tad-dar huma kienu akkumpanjati mid-diriġenti ta' Care Malta li qegħdin joperaw f'dar San Giuseppe.